Ix-xahar li għadda ġie inawgurat investiment ġdid ta' €2 miljun għad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili blanċa ġdida Manuċċa. Ħriġna fuq għallum biex naraw kif ħatkun qed issaħħaħ il-ħidma tal-Flotta Marittima tal-Protezzjoni Ċivili. Abbord l-aktar investiment riċenti tal-Protezzjoni Ċivili, il-Leading Assistance Rescue Officer mis-Sezzjoni Marittima Kadrik Tabone spjegalna il-karatteristiċi partikolari tal-lanċa Manuċċa. Din id-dajsa bniet speċifikament għal ħtiġijiet tal-Kosta Maltija biex tkun tista' timmanuvra u taċċessa partijiet ta' pajjiżna li dajjes oħrajn fil-passat ma setawx. Din primarjament hija high speed vessel tilħaq veloċità massima ta' 44 knots. Nistgħu nidħlu biha ġo baxx ta' nofs metru, ġifieri tagħmilha differenti minn bċejjeġ tal-baħar oħra. Din id-dajsa kapaċi taqdi f'diversi sitwazzjonijiet, imma l-ħsieb warajha kien li tintuża primarjament f'operazzjonijiet ta' tifi tan-nar. Jekk immorru fuq biċċa tal-baħar tkun qed taqbad u jkun hemm in-nies fuqha, di għandha l-faċilità biex nersqu lejhom u nsalvaw in-nies abbord ukoll. Manuċċa hija mamra bl-aħjar teknoloġija fis-suq ta' bħalissa, b'diversi screens li juru dak kollu li jkun qed jiġri waqt vjaġġ u operazzjoni ta' salvataġġ. Għandha Dynamic Position System, ġifieri kif naslu fuq il-post. Il-crew kemm tija l-ordni u tieħu over id-dajsa. Ġifieri l għandek għalfejn toqgħod timmanuvra, taħdem through satellite u tibqa' fuq il-posti. U l-crew jkun jista' jaħdem faċilment taw barra jqassam ix-xogħol jara li l-fighting monitor qed jaħdem sew. Din il-lanċ hija mamra wkoll b'700 litru biodegradable foam li ma jħalli l-ebda impatt fuq l-ambjent. Fl-istess waqt sar investiment f'pompa li taħdem bl-ilma baħar u li kapaċi tbattal sa tunellata ilma fi 3 minuti. Meta nersqu lej lanċa lej dajsa naraw x'kobor ikun fiha. Ovvjament jekk lanċa tkun żgħira aħna naqsu l-ammont tal-ilma li nitfgħu. Di kapaċi titfa' 5 tunellati ilma fil-minuta u hija ħasra li tmur fuq dajsa tkun qed taqbad jew kollha x'imkien veru żgħir jaqbad u tispiċċa terriqa. Allura aħna nirregolaw kemm nitfgħu ilma. Tabone kompla jispjega li peress li hija opra ġdida, it-taħriġ fuqha mill-uffiċjali tat-Taqsima Marittima isir kuljum u aktar minn darba. Minkejja dan il-Manuċċa diġà ntużat f'xi operazzjonijiet u li jużgur hu li se sservi mitlu deb f'operazzjonijiet futuri. Intużat s'issa darba minnhom intużat bħala base pump meta ngħid base pump il-lanċa tersaq mal-moll u nissupplixxu li trakkijiet tagħna bl-ilma baħar għax ma kellhomx aċċess biex jiġu jmorru għall-ilma ħelu kellhom intuhom l-ilma baħar. U kellna sfortunatament kellna dajsa żgħira taqbad li riżulta li ma ħdimniex bil-fire monitor. Fil-fatt ħdimna bil-fire hydrant u solvejnija malaj.